Dattat għal kuleta. Sarata tajba minn uftitor ser jibda prime time tal-lejla, l-lejla ser nospita lil Samira Għaxa. Snin ilu Samira ħadet deċiżjoni li tixtri biss ħwejjeġ second hand għax trid tħalli impatt pożittiv fuq l-ambjent għax temmen li għandna nħallu ambjent aħjar għal ġenerazzjoni li jmiss. Però possibbli Samira jirnexxilha tilbes ħwejjeġ second hand għal kull okkażjoni li jkollha. Niltaqgħu ma' Samira minn uftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Sena ta' tajba u nilqakom għal prime time illum l-4 ta' Jannar jumejn il-bot mill-Befana. Taljani fanatiċi sew ta' din il-festa u tradizzjoni tajt li l-Befana jekk tkun qatt bil-aqal ħaġġiblek rigal, però jekk tkun qatt timqareb u mbagħad iġġiblek il-faħam. Nispera li qattu bil-aqal ħalli l-Befana ma tiddeludikomx kif jgħidu. Il-mistiedna tiegħi l-lejla ftit ta' snin ilu ħadet deċiżjoni li biex tirrispetta l-ambjent u tħalli ambjent aħjar għal ġenerazzjoni li jmiss tilbes ħwejjeġ biss second hand. Nilqa' miegħi lil Samira Għaxa. Hello Samira, kif int? Happy New Year. Happy New Year. Grazzi tal-li aċċettajt is-sedina. Tista' takkomoda ruħek, jiena ħanpoġġi bil-qiegħda wara d-desk tiegħi. Isma' il-Befana x'ħaġġiblek rigali jew? Issa naraw, nistenna naqraw naraw x'ġib. Jien ngħid li rigal ħaġġiblek. Tajjeb, aħjar kieku. Għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Samira Għaxa. Samira Għaxa. Data ta' twelid? 7 ta' Novembru 2001. 2001 għalaqt 22 f'Novembru. 21. Ħanilqa' ngħidlek Dis-sena, 22 Novembru li ġej, imma jien ngħidu 21. Eżatt, Fejn inti mwilda Sam? Pembroke. Pembroke, residenti, Naxxar. naxxar, professjoni. Full time fuq il-medja soċjali biex ngħidu hekk, content creator. Fil-fatt il-social profiles tiegħek huma Hey It's Semi. Ekku. Ftit ta' snin ilu ħadd deċiżjoni inti li tilbes biss ħwejjeġ second hand. Għaliex? Efem, jiena l-ambjent meta kont qed niżgħira kont inħobbu, thrifting, il-nimmur, qas niftakar l-ewwel darba li mort kemm kont qed niżgħira. Imma għall-ambjent kien hemm ħafna affarijiet li diġà ġew implementati f'ħajti u xorta xtaqt nagħmel iktar. U l-iktar ħaġa li kont nonfoq fiha u kont nar li naħli jiġifieri kien hemm ħela f'ħajti kienet il-ħwejjeġ. Ġifieri anke bħala flus. Ekku, imma anke tara l-gwardaroba dejjem mimlija ma fl-istessin dejjem vojta, jiġifieri mbagħad qed ħanipprova mmur thrifting qisni bħala adulta biex niftehmu u I never looked back minn dakinhar. Meta ma tad-dar tkellimt fuq id-deċiżjoni li ħadd li tibda tilbes second hand biss, x'qalulek hekk x'kienet ir-reazzjoni? Għazbis kienet xi ħaġa xokkanti għallhom jew għall-missier speċjalment aħna dejjem trabbejna b'dak il-mod li m'għandniex nistħu nilbsu ta' ħaddieħor jekk m'għandux bżonnhom iktar jew nixxu minn bażars jew charity shops fimt. Ġifieri xi ħaġa li dejjem trabbejt biha, ġifieri qed ngħidlek oħti ħadet iktar gost li ħammu għax iktar ovvjament opportunità li biex tiġi miegħi. Ġifieri kienet xi ħaġa sabiħa ġissa anke l-ġenituri tiegħi qed jiġu miegħi. Għandek memorji sbieħ ta' meta kont iżgħar u l-mama u l-papa kienu joħduk thrift shopping, tirrakkonta li hemm ġaketta ta' denim li għadek titkellem fuq sallum. Ekku, hemm waħda kienet sabitilna minn bażar il-mami u għajat naraw ftit tirtetti bħalissa dak il-flok kien ta' Teletubbies, dak iż-żmien kienet il-craze fit-2000s u minn dejjem kienet tixxilna l-mami jiġifieri naf xi ngħidlek li huwa triftidu li mxtat minn ħanut, imma l-iktar li niftakar dik l-imbirka ġaketta tal-ġins li kont inħobba, ħafna kont. Samira, minnu tal-impressjoni, jew minnu tal-opinjoni li jgħidlek ma tarax noqgħod nilbes ħwejjeġ wara ħadd ieħor jaq. Niltaqa' ma' ħafna nies. X'tikkummentalhom meta jgħidulek hekk? Ifhem inti meta tmur minn ħanut normali wkoll taħsel il-ħwejjeġ wara, ġifieri dak għalija mhuwiex kumment tajjeb, fim xejn qed ngħid huwa kumment vojt. Dak li jkun irid imur biex forsi jara il-valur tal-affarijiet li actually jsib fi thrift shops. So jekk qatt ma mort ma jistgħux jikkummentaw. Jien meta jikkummentaw hekk taf xi nħobb inġib l-istess hekk opportunità nġib l-istess paragun. Ngħidulhom meta tmur ġo ristorant, inti ma tuħux il-frika tu skiken miegħek. Inti tuża l-frika tu skiken li jkun hemm fir-ristorant. Ovvjament ikunu ħafna drabi ġifieri. U jkunu ħasslu qabel taf kif jiġifieri naħseb dik mi opinjoni li treġġi xejn. Ħanieħdok lura naqra lejn l-aħħar tas-sajf li għadda. Inti waħdok kontu tellajtu ħafna filmati, kontu mortu thrift shopping. Niftakar xi ħaġa li
kienet laqtitni li dakinhar bdejtu vera kmieni. Eżatt, konna Għaliex? bdejna fis-6 ta' filgħodu. Bażikament hawn ħafna thrift shops li jiftħu fil-ħodijiet. Issa ħabba li xitwa ħafna darbi jibqgħu miftuħin imma fis-sajf dak li jkun ovvjament ħabba sħana ħajalaqlek ftit iktar kmieni. Imma jien xtaqt nur lill-oħti, oħti hija 5 snin għandha 16-il sena sewa, so hemm qisu 5 snin bejnietna. Xtaqt inti eżempju, li inti f'ġurnata tista' toħroġ b'żewġ bastijiet daqsiex u b'20 ewro tagħmel festa. Iġveri intom mis-6 ta' filgħodu sa xħin? Sa xi nofsinhar dorna qisu seba' naħseb anke 8. Tmien thrift shops. U b'tal-linja. Għaliex jiena ma nsux. Iġifieri biex taraw kemm vera sibu affarijiet għax kieku ma morniex b'żewġ bastijiet id-dar. Urna xilkom tmorru lura d-dar b'żewġ bastijiet id-dej li intom. Mimlin, kodba, ħwejjeġ affarijiet tad-dar minn kollox sibna. Minn kollox. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Sam, imma għal kull okkażjoni li jkollok jirnexxelek issib affarijiet second hand. Kollox, strategijiet, forsi events li jkollna speċjalment issa żmien il-miliet, tibdila kważi jħossok isek obbligat li tbiddel, imma għal kollox sibt, kollox. Minn tiġijiet sal-iktar ħaġa casual, eżempju tmortix is-supermarket, ġifieri għal kollox issib. U meta ssifert tfittex hekk thrift shopping? Ħafna. Aħna sissa morna thrifting ġewwa Ċipru u Toulouse ġewwa Franza. Kienu żewġ stejjer kompletament differenti. Ta' Ċipru morna u sfortunatament indunajna kemm m'għandhomx kultura ta' thrifting. Dak tib tidħol ġo charity shop tirfes fuq l-affarijiet biex tidħol. Ġifieri xejn organizzat. Xej, u affarijiet mhux bħalma sipaw Malta, u Malta jew sib affarijiet moderni ħafna. Jew nkella affarijiet vintage ta' sebgħinijiet, tmeninijiet, fimt, jiġifieri siftit minn kollox. Imma Ċipru vera kont disappuntata u fil-fatt qasbis niżil xejn. U mbagħad Franza kienet storja kompletament differenti. Aħna żilna li morru Toulouse hekk, jiġifieri ġista xogħol bitna u morna u qatt ma ħsibt li ħajkun hemm dik it-tip li eżempju din il-ġaketta l-ħadra li għandi hawnhekk ħdejja kellha tegem waħla magħha ta' min kienet qabli. Ġifieri dik hija xi ħaġa li soltu ndum nagħmel ħafna riċerka u sirt naf li din hija mill-80s u b'20 euro xi ġaketta li żgur ħanti għall lulidi xi darba. U bl-istorja. Ekku, bl-istorja waħla magħha kollox kelli. Ġifieri inti li titkellem ħafna ma' nies ovvjament lokalment Malta li huma dilettanti sew ta' thrift shopping. Kew kellkom tqabblu s-sitwazzjoni ta' thrift shopping Malta ma' pajjiżi oħra Ewropej hekk, kif tiddeskriviha? Aw Malta naħseb ukoll taf x'għandna dil-mentalità li kultant nibżgħu għal affarijiet tagħna. Allura, flok li kun ilu għandek 5 snin, forsi l-bajanin ma jitrattawx bl-istess mod kif nittattaw ħafna. Allura 5 snin jittieħ donation, jiena mmur u nixtiequ nieħu gost bih. Fimt, allura naħseb li aħna fortunati ħafna u Malta, għandna ħafna thrift shops aw ħafna minn fejn tażel għal kull tip ta' budget, kull tip ta' ditta, kull tip ta' okkażjoni, kollox hawn. So nħossni fortunata ħafna li qed noqgħu Malta ovvjament u li kull fejn immur dejjem naf għal xiex sejja biex niftehmu. Il-followers tiegħek Sam huma kollha thrift shoppers, jilbsu second hand biss jew kull tip ta' nies. Min kollox għandi, jiena barra thrifting nitkellem ukoll fuq is-saħħa mentali, titkellem fuq ħafna affarijiet eżempju tad-dar bħalissa x'għadna kemm nimmuvjaw ukoll. Jiġifieri ħafna affarijiet differenti u qisek taqgħadhom fil-profil tiegħek. Però inħobb nirċievi messaġġi ta' nies li jgħiduli li qabel kont ngħaddi minn quddiem dal-ħanut kont naħta l-imbarazz u llum nidħol u naf li eżempju sib daw 3 ommos li huma vintage, fimti jibgħatu ħafna stejjer li ħeġġiġthom li jmorru jiena at the end of the day dak huwa l-anti għal xi qed naqsam dan kollu. U thrift shoppers huma ta' kull ġenerazzjoni jew tal-ġenerazzjoni biss tiegħek? Naħseb li hija ta' kull ġenerazzjoni, però hemm stigma differenti għal kull età. Jiena nħoss però li tal-età tagħna għamilna passijiet kbar il qudiem f'aspett ambjent forsi iktar konxi ta' ċertu problemi li għandna. U għalhekk forsi thrifting huwa aktar feasible ukoll anke studenti u hekk inti tixtri xi ħaġa 3 euro forsi għal prezz ieħor u forsi tħeġġeġ iktar dawk in-nies li jmorru jixtru. Isma' qabel nagħlqu fadlilna l-aħħar minuta naqa' dettalji fuq l-outfit li libsa llum. Mela, dan flok tal-80s dan kien bażikament daw tip ta' flokki ġew bil-mota meta kien Prince qisu kibe fil-fama tiegħu. So dan kien 2 euro biex ngħidlek kollox dan kien 2 euro u l-iktar flok li nilbes meta ma kunx nafx ħanilbes għal dan il-flok immur. Mbagħad dan flok iswed u l-flok id-dublet mhumiex vintage imma tgħidli huma thrifted għax kif qedtilkom isibhom vera ħsieb minn kollox. Dan il-flok kelli event u vera ħsieb
ma stajtx insib x'ħan ilbes ma qalzit abjad u mortu sib dan €3 u da doblet €2 sibtu issa xi 15 ilu ġifieri mhux ħafna. Sam, grazzi ħafna tal-li ġejt taqsam l-esperjenza tiegħek hawnhekk, profu kollox proset tad-deċiżjoni li għamilt u ovvjament ta' kemm qiegħda tħalli impatt pożittiv. Id-dinja għandha bżonn ħafna iktar nisbħalek li jieħdu dat tip ta' deċiżjonijiet. Ħatitlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin grazzi għal kollox għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' authentic Greek yogurt. Tista' tażel ukoll li tikkombinah mal-ingredjenti favoriti tiegħek biex toħroġ dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali li ovvjament biex talaq il-ġurnata f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn nisbaħ minn naqra te tajba. Grazzi ħafna. U lejl it-tajjeb. Lilkom it-telespettaturi ħeġġeġkom teqgħu hemmhekk għax ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terpu l-flus cash eqgħu hemmhekk. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopop mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopop mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski mimma. Soup so good, everybody wants some. United Colors of Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-prime time, mument rari li wara 8 ta' filgħaxija Nelli tkun qiegħda imqajma u f'dal mument nixtieqkom issegwu naqra dan il-mument uniku kważi kważi bħal meta ikun hemm l-eklissi tal-qamar quddiem ix-xemx u vera jkunu mumenti rari li ma tistax titlifhom. Jiena minn hawnhekk ħajkolli ngħidilkom li sfortunatament m'għandniex ċans biex nilagħbu kontra 30 sekonda. N-notar daħaq bija kif tlaqna r-riklami qalli li m'għandniex ħin irrealizza li l-ħin ħarbinna minn idejna. Notar, dawn affarijiet ma nagħmluhomx u suppost jekk ngħidu li nilagħbu kontra 30 sekonda, nilagħbu kontra 30 sekonda u mhux niġu lura u ngħidulhom li m'għandix ċans. Però n-notar qalli u qiegħed iwedni li għall-aħħar tal-ġimgħa għandu sorpriża. Ħanaraw x'inhi ġejja dis-sorpriża. Nistennew u naraw x'ħad tkun. Qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski mimma. Irridu lilkom li tibatunna ritratt biex tipparteċipa faċli ħafna. Kull ma trid tagħmel huwa li tieħu ritratt tal-iskrin tiegħek bħalissa u dak ir-ritratt li tieħu tibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv qed nistenna r-ritratti tiegħek permezz ta' Facebook jew nkella Instagram. Jien nawguralkom il-lejl tajjeb ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi. Ovvjament ħaniltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija u issa kważi kważi n-notar qabadni kursida kbira għax ħajjiġri fl-aħħar tal-ġimgħa għas-sorpriża li għandu għalina qal. Niltaqgħu. Ciao! Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita.
This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.